Ġimagħtejn ilu għadda mill-Parlament l dwar il-koabitazzjoni, liġi li tirrikonoxxi uffiċjalment familji li jikkobitaw mingħajr ma jkunu miż-żewġin jew f'unjoni ċivili. L dwar il-koabitazzjoni se jipproteġi u jagħti aktar drittijiet lil koppji li jgħixu flimkien. Huwa stmat li f'pajjiżna mal-4,000 koppja f'relazzjoni la huma miż-żewġa u lanqas f'unjoni ċivili u jidher li huma f'koabitazzjoni iżda ma marrux jifformulaw ir-relazzjoni tagħhom quddiem notar skont l-att tal-2017 dwar il-koabitazzjoni. Dawn il-koppji u oħrajn issa jistgħu jmorru quddiem notar pubbliku u jidħlu f'koabitazzjoni. Fi żmien 20 jum minn meta n-notar jinsinwa l-att pubbliku, ir-Reġistru Pubbliku joħroġ ċertifikat ta' koabitazzjoni bil-koppja tiġi rikonoxxuta mill-istat li hija f'koabitazzjoni. Il-liġi tagħti drittijiet daqs koppji li huma miż-żewġin u sħab f'unjoni ċivili. Fosthom id-dritt li tieħu kull deċiżjoni dwar il-kura medika tal-koabitant. Il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis tkellem dwar l-impenn tal-Gvern li joħloq soċjetà moderna u miftuħa għal kulħadd. Ġifieri dan huwa gvern li jaħseb kulħadd u gvern li ma jemmenx li f'pajjiżna hawn lokal ċittadini tat-tieni klassi. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rozjen Kutajjar qalet li permezz ta' dan l-att tneħħew il-preġudizzi u d-diskriminazzjoni. Illum mixed families jew blended families mhijiex rarità imma hija realtà u għaldaqstant aħna rridu nirrikonoxxu forom differenti ta' familja. Bil-liġi tal-koabitazzjoni ħankunu qegħdin nirrikonoxxu dawk il-koppji li mhumiex miż-żewġin iżda jgħixu flimkien. Intant dwar id-diskriminazzjoni fil-mod ta' kif jitniżlu d-dettalji fil-kuntratti fil-konfront tal-mara, il-Ministru Edward Zammit Lewis u s-Segretarju Parlamentari Rozjen Kutajjar stidnu mill-ġdid lill-Oppożizzjoni biex tingħaqad magħhom fi proċess ta' konsultazzjoni bil-lan li tiġi eliminata kull forma ta' diskriminazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.